Il-lejla vot ta' fiduċja fil-gvern. U biex nitkellmu dwar dan is-suġġett, il-persuna li flimkien ma' deputat ieħor, Michael Falzon, kien litterament kiteb l-ewwel mozzjoni ta' ċensura li mbagħad inbidlet f'waħda ta' riżenja li mbagħad fl-aħħar waslet biex il-Prim Ministru war li tilef il-mozzjoni għażel li jitlob vot ta' fiduċja. Magħna fl-istudio José Herrera biex jitkellem dwar l-oriġini u l-ħsieb wara l-mozzjoni oriġinali. Graphic signs, vehicle wrapping, large format printing, professional sign making. Logo Graphic Signs, because experience matters. L-avukat ħassan Herrera, ningrazzjak tal-Legislative Reporter. Kellim u lini fuq il-ġustizzja f'isem l-Oppożizzjoni. Ċertament qed nitkellmu waqt recording li sar qabel il-Parlament, imma iktar tard illum inkunu nafu l-eżitu ta' votazzjoni ta' fiduċja fejn biex inkunu korretti dal-għodu Franco Dubono sewwa lill-Motu Tadeo sewwa lit-Times għalilhom li kien se vvota mal-Gvern. Ġifieri, sa ċertu punt l-eżitu tal-vot ta' fiduċja hija magħrufa, sakemm ma jinbidel xi ħaġa, kollox jista' jsir fil-politika. Imma nduru lejn il-mozzjoni oriġinali. X'kien li inti kont wieħed mill-ngħidu co-sponsor għal il-mozzjoni? Ħanejlek, l-idea tawra l-mozzjoni, l-oġġett li xpruna l-mozzjoni kienet fattur waħda fil-bidu. Dana kien hemm dik il-pożizzjoni ta' dritt avukat, ingħataw ċertu sentenzi rati Maltin u rati ta' Strasburg, u per konsegwenza ta' dawk is-sentenzi, f'daqqa waħda beda jkollok ħafna proċessi kriminali, ħut minnhom anzi ħafna minnhom ta' portata kbira, fejn nies bdew jiġu illiberati jew fejn il-ġurijiet bdew jifqu. U jien derli li l-fatt li l-Ministru tal-Ġustizzja minħabba bosta raġunijiet trasċina dawk is-snin kollha biex huwa jimplementa biċċa leġiżlazzjoni li kienet on the cards, derli li kellu jkun ċensurat fuqha. Naturalment, mbagħad peress li l-Ministeru huwa kien xedowjat dak iż-żmien minni u minn Michael Falzon li kien tal-intern, konna ntqajna bejnietna u dirilna li kellna illi nħejju mozzjoni aktar dettaljata. Fil-fatt konna ppreżentajniha quddiem il-grupp parlamentari qabel is-sajf. U
ما كنش بريزنتيني قبل اللي شو منحبا ات بوبليكامنت منحبا الفات yes. اللي كامل سبونيشي ما yes. كنش يفلاتا جزمينو no. بلا كورتسية اتني كوتا الكلم تياك اي انجو اي انجو الكريتيكا اللي سارت في الموزيوني دون الموزيوني تاكو ملا كنم هفنا جتيف اللي انتو ساو البيرا كنم البرمينسترو انترفستات يكوزا البارتي لابوريستا بيبوكراتيا نقص ترجولية attack personali fuq il-karattru ta' Mifsud Bonnici. Kif tirrispondi għal daw l-aġġettivi sbieħ fil-konfront tagħkom? Le, jina, ma nistax nifhem dak tip ta' kritika. L-għonet, mozzjoni hija għodda l-insibu fil-standing orders, ġifiri il-gvern, għaw l-oppozizjoni għandha dritt minn żmien għan żmien tagħmel mozzjoni. Jekk inti taqla l-Erskine May, għax kien iċans nikkwota l-Erskine May jiena fil-Parlament. Tgħid lek illi l-gvern should welcome from time to time motions of censure. Għaliex jagħtu l-opportunità lill-gvern li juri li qed igawdi l-fiduċja parlamentari. Jew lill-Ministru partikolari jgawdi l-fiduċja parlamentari. Mela f'sistema ta' demokrazija parlamentari l-fatt li wieħed jagħmel mozzjoni ta' ċensura hija f'pajjiżi demokratiċi fejn titħaddem sistema ta' demokrazija parlamentari huma mhux daqstant rar. Il-punt liħor ma jisemmix, ma jisemmix il-Prim-Ministru għax qed joqgħod attent li ma jisemmix il-Franco Dobono. Il-bieraħ jekk semma l-Franco Dobono tliet darbiet semmih ħafna. Il-fatt li qed tiġu akkużati jew l-perception hija li intom it-tajm jgħidu nibbanalizza nibbassar diha l-kelma bl-Ingliż għall-Malti, it-tajm jgħidu l-kwistjoni skont l-emozzjonijiet jew l-antipatija li kellu Franco Dobono fil-konfront ta' Mifsud Bonnici. Ħanajlek. Ma tistax tinnega li fuq ir-radar kontu qed taraw Franco Dobono jaqbes u joqmos fil-konfront ta' Mifsud Bonnici. Le aħna bħala oppożizzjoni ma xi kienu ipokrita, ġifieri aħna segwejna x'kien qed jiġri minn Franco Dobono u kelliem oħra tal-Partit Nazzjonista. U jekk wieħed jara il-mument li aħna preżentajna il-mozzjoni u għed jista' jasal għal ċertu konklużjonijiet. Ġifiri, nifhem għall-kritika, fair enough, però li hu veru, dana ġifiri hemm xieda l-grupp parlamentari kollu. Illi il-mozzjoni, din hija koinċidenza propjament, il-mozzjoni ġiet imħejjija qabel ma morna l-holidays ta' sajf u din hemm il-grupp parlamentari kollu li jista' jafferma ħadha. Le jiena kien derli, sa derlu wkoll Franco Dobono ta' ġifieri fuq dal-punt naħseb kollha fuq l-istess wavelength. Illi jista' jkollok l-aqwa ministru, l-iktar ministru integru, l-iktar ministru onest, l-onestà ta' Mifsud Bonnici mhux qiegħda ndibattitu, però jista' jiżgarrab il-kbir. Issa jista' seta' żgarrab il-kbir għaliex kellu dan il-konflitt ta' prioritajiet bejn intern u bejn ġustizzja. Però whatever the reason, il-fatt li minħabba deċiżjoni żbaljata tiegħu ikkrea stat kaotiku li qatt ma rajna bħalu fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja pubblika kriminal, derinna il-li xaħat kellu jirfa dik responsabilita. Apparti mbagħad konsiderazzjoni oħra, però il-punt prinċipali kardinali li kien dan. Però nifhem dik il-kritika, però l-qas l-oppożizzjoni ma tistax tiġi kritikata għaliex insegwu xejn Franco Dobono, aħna għandna interess bħala oppożizzjoni nkunu nafu x'inhu għaddej ukoll. Il-kwistjoni kollha issa saret kwistjoni li l-Prim-Ministru qed jgħid jiena nippreferi nitkellem fuq ix-xogħol, il-familja, is-saħħa u dan l-affarijiet kollha juru l-Oppożizzjoni mhix interessata fl-andament tal-pajjiż, fl-andament tal-pajjiż. Inti meta tiġi faċċa b'din tip ta' kritika. Il-bira ħalli li rero buġeja u skantani rero buġeja u koll li fl-axar għallu jisik għed tamil reklam, ġifiri, pjuttost jibes miegħu. Xedu lu, kif t-rispondi għal-fat li għat li vera, issa għandu ftit raġun, ovvjament, jitkellem kif jaqbillu, ma kullħat jaqbel mi li damu mux il-prioritajiet. Il-xol huwa bread and butter issue. U x'tubju li n-nies interessom kemm hemm xogħol u kemm investiment. Però n-nies ma interessomx bistak. Ġifieri kull darba li wieħed jressa xi punt għad-dibattitu li ma jkunx fuq xogħol jew fuq investiment allura huwa ta' sekonda importanza. Jiena naħseb il-kwistjonijiet li jinċidu fuq il-governabilità tal-istat, tal-pajjiż, huma kwistjonijiet fundamentali wkoll u naħseb li jinteressaw il-poplu b'mod ġenerali. Ġifieri naħseb li huwa argument f'qir li tgħid isma' għandkom tiġibu ħafna
mozzjoniet jott, għajmu għafna argumenti li ma jittrattawx fuq l-ekonomija. Aħna l-ekonomija biss isu jinteressana, jina naħseb li l-poplu Malti u kulħadd għandu jinteressa mhux biss ixu waħda partikolari imma l-kustjoni ta' governabilità u ma' wkoll kustjoni fundamentali. Jien għadu li inti ma kontx favur il-fatt li di tinbidel minn ċensura għall-mozzjoni ta' riżenja. Kemm veritierja dil ħaġa? Ifimni, meta saret il-mozzjoni oriġinali kienet ta' ċensura. Dik drafti għajta jien wording, ma nobx nistaħ, dik kienet wording tiegħek. Ħanajlek, meta kifetlek, meta id-drafti għajna il-mozzjoni oriġinalment, il-retroxena ma kienieċ, jo ma kienieċ għalfejn nisoponu li kienem xsajkunem deputat parlamentari nazjonalista li sej vota maħna, f'dak iż-żmien ma kienieċ on the cards. U l-ideja tagħna kienet aktar minn ħaġa oħra illi jkollok mozzjoni illi tiffoka fuq dekasteru partikolari fejn il-Ministru partikolari jinżamm. Ma inti kont xettiku jien nuża kelma iktar aċċettabbli. Kont xettiku li l-mozzjoni tibda waħda ta' riżenja? Ġifieri kont xettiku għal żewġ raġunijiet wara in retrospect. L-ewwel nett għaliex deher li l-kelma ċensura hija il-kelma użata fit-test Ingliż meta jkun hemm mozzjonijiet simili. U allura wieħed ma kellux għalfejn. Meta jkollok musmar mhux fejn pass samar se kemm l-injama l-injama. Jiġifieri allura kien hemm ċensura wieħed mbagħad trid jweġeb għaliha. Ġifieri diki. U wieħed trid jgħid ukoll illi il-konsegwenza ta' vot ċensura hija konsegwenza serja ħafna wkoll. Ħa nagħmel mistoqsija għax fadna 3 minuti nagħmel ħafna mistoqsija. Tiġu, jista' jkun li il-fatt li biddiltu minn ċensura għal resignation li inti ma tantx kont ċar jekk kontx favori jew illa, imma il-fatt li minn ċensura resignation kienet inbidlet minħabba l-fatt li fuq ir-radar bdejtu taraw Franco Di Bono resa iktar lejkom. U t-tieni punt li huwa importantissimu huwa minnu wkoll li fil-kultura Maltija il-kelma ċensura mhux verament tista' torbot idej il-politiku li jirriżenjaw il-Parlament. Fil-fatt. Fil-qosor. Għandek reġun, fil-fatt raġuni għalfejn saret korrezzjoni, punt ta' kjarifika, kien minħabba ċertu dikjarazzjonijiet li saru mill-Bank tal-Gvern. Fejn bdew jinterpretaw il-kwistjoni ta' ċensura bħala xi ħaġa li ma twassalx għal dawk il-konsegwenzi li ġraw. Ora naħseb il-Partit Laburista kien korrett illi talab kjarifika fuqha. Però il-fatt li l-speaker aċċetta l-emenda, tfisser li l-speaker stess interpreta l-kelma ċensura bħala li fis-sustanza tfisser li stess. Għax inti mozzjoni ma stax disnatura dik hija dawk huma l-preċedenti tal-Parlament, mela korrizzjonijiet huma ammessibbli biss. Dement il ma jiznaturawx. Fadlina 70 sekonda u nistaqsik mistoqsija pjuttost teoretika. Jose Herrera li taqa' mal-kostruenti tiegħu, jien naf li għandek kampanja aggressiva fil-kostruenti għandek bnedmin iżom kuntat ma' n-nies, għandek prożek li preċis. X'ħassejt wara il-mozzjoni li għaddit il-mozzjoni? Ħassejt li l-moral tal-kostruenti tiegħek li jaqblu miegħek ovvjament. Tela, baqa l-istess, u fil-kuntest ta' kostituenti li ma jaqblux miegħek politikament. Xi tħoss? X'ħassew dawn? Mela, għal dak li jikkonċerna kostituenti li għandhom tendenza jew simpatija mal-Partit Laburista jew miegħek personalment, kellhom sens ta' euforja. Għal konċernanti n-nies l-oħra x'in għand kulħadd imur, kienu xettiċi. Dik il-punt. Kienu xettiċi għal motivazzjoni wara l-mozzjoni. Kun fermi, għak tkun onest. Ġifieri, il-pożizzjoni tagħhom kienet kif saqsejtni inti. Element ta' ċettiċiżmu u speċi ta' dina. U nies li m'għandhom ebda karru politiku. Nies li m'għandhom ebda karru politiku, sfortunatament tal-Ministru minħabba li kien il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Sistema mhux popolari, ma tantx kellhom simpatija mal-Ministru. Kważi ħadu gost. U b'dik l-analiżi soġġettiva. Soġġettiva ħafna. Soġġettiva ħosor. Ninkas aktar li ġejt f'reporter u nistennew l-eżitu tal-lejla. Sorpriżi dejjem jibqgħu magħna, imma aħna fil-ġurnaliżmu imdorim daw it-tip ta' sorpriżi. Ninkas aktar li ġejt f'reporter.